Bħalissa għaddejjin l-aħħar tħejjiet għal Rock the Fort, kunċert ta' mużika rock il-ġimgħa filgħaxija fl-isfond tal-Forti Sant'Angelo fil-Birgu. Andre Xwireb fisem l-organizzaturi 1008 jagħti ftit dettalji ta' x'jistgħu jistennew id-dilettanti tal-mużika rock f'dan il-kunċert. Kunċert li se jkun ikkaratterizzat minn siltiet ta' leġendi tal-mużika rock fosthom Pink Floyd, Led Zeppelin, Queen, Rolling Stones, AC/DC u ħafna oħrajn li se jkunu interpretati minn kantanti, mużiċisti u bands Maltin. Bħala bands li ħadmu magħna se jkunu Crescent Band li hija band Awċija li għandha repertorju qawwi f'dal-qasam. Ħajkun ukoll Xarulu u Bernie and Pod li wkoll ħajżommu mal-istil rock. U ħajnaqdu wkoll guest singers Lara Dimek, Evan Filletti, Evan Farrugia, Kevin McGowan u Christopher Portelli. Idħul għal dan il-kunċert li jibda fit-8 ta' filgħaxija u bla ħlas u donazzjonijiet imorru biss il-Fondazzjoni Marigold. Andre Xwireb spjega wkoll li saru diversi arranġamenti għal dak li għandu x'jaqsam ma' trasport u parkeġġ. Fost oħrajn se jkun hemm park and ride fil-ground tal-Fortini fejn jarma l-car boot sale ta' nhar ta' Ħadd. Il-lanċa kif ukoll id-dajjes tal-pass se jkunu qed jagħmlu servizz estis u se jkun qed jaqsmu bejn il-Belt Valletta u l-Birgu u Bormla sas-sija ta' filgħodu. Barra minn hekk, min irid hemm ukoll servizz ta' trasport permezz ta' vannijiet. Min jixtieq jirriserva trasport jista' jagħmel dan billi jidħol fuq il-paġna ta' Facebook ta' 1008.